Brillanti single. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwarta filgħaxija dejjem fuq One. Art industrijali tal-Ene Malta fil-qajjenza se tinbidel fi spazju ieħor miftuħ u aċċessibbli għal pubbliku. Dan ifisser li 83% tas-sit jew iżjed minn 11,000 metru kwadru li għal iżjed minn 50 sena kienu jintużaw biex jinħażen u jiġi bottiljat il-gass LPG se jkunu jistgħu jibdew jitgawdew mill-familji tal-akwati u kull min iżurhom. Dan tħabbar fi stqarrija mill-istess Ene Malta wara li l-pjanti għal dan il-proġett komunitarju ġew ippreżentati għall-analiżi tal-Kunsill Eżekuttiv tal-Ippjanar. Intqal li minħabba s-sinifikat storiku u arkitettoniku tiegħu u kif mitlub mis-Suprintendenza tal-Wirt Kulturali, il-kanupew eżistenti se jiġi restawrat u miżmum u se jkun parti miż-żona pubblika. L-Ene Malta qed tippjana wkoll li tinkludi żona ħadra u faċilità ta' parkeġġ ġdid. Il-bija taż-żona mistennija li jkollha użu mħalla tal-skopijiet kummerċjali u tal-komunità. Intqal li bħal entità kummerċjali l-Ene Malta għandha responsabbiltà biex tissalvagwardja l-assi tagħha. Ingħad li biex jissaħħaħ l-involviment tal-komunità u previst li jiġu integrati uffiċini ġodda mmexxija mill-Kunsill Lokali ta' Briżebuġa fuq l-istess sit. One Use żar dan l-impjant u tkellem mal-inġinier Rajin Fava li hu ċermen eżekuttiv tal-Ene Malta li spjegalna li jinsabu impenjati li jintlaq bilanċ bejn responsabbiltà korporattiva u l-ħtiġijiet tal-komunità. Naturalment, tifimni din it-telqa li għaw f'dan il-post ħatkun qiegħda tinbidel f'xi ħaġa li ħatkun ħafna aħjar u anka b'ambjent aħjar. Qed naraw ukoll li ikonna parkeġġ fejn ħajkollu wkoll is-saqaf tiegħu ħajkun ukoll għall-użu għall-użu pubbliku, ġifieri ħajkun spazju miftuħ b'soft landscaping ukoll biex ikun jista' jakkomoda mal-istess interess. Rajna wkoll li fimni l-użu wkoll tal-komunità illi ikollha wkoll użu ġol-istess uffiċini li għandna, ġifieri mill-aspett ta' kunsill lokali. Tkellimna wkoll u rajna li nkunu nistgħu wkoll nagħtu area allokata sabiex tkun tista' tintuża wkoll mill-Kunsill Lokali.